L-Assoċjazzjoni ta' Tlila tal-Karozzi u l moturi ila mill-1997 titlob ċirkwit ta' Tlila tal-Karozzi u l moturi Ftit snin wara l-Assoċjazzjoni kienet ġiet li sit ta' Tlila tal-Karozzi ser ikun ftaqali. Minħabba li ma ġewx regolamenti fuq il-Malta Grand Prix, jiġifieri tlielaq b'ħafna karozzi jikkompetu, kompetizzjoni ta' dan it tip baqet għat ma saret. L-Associazzjoni tajt li lebda sport ma kien trattat b'dan il-mod mill awtoritajiet fil waqt li tajt li, li ta f -ta u vera li jem ċirkuit tal-offroad ftaqali għall-autocross u motorcross u ċirkuit tal-kwarta mil drag racing, l t tisħaq li dawn għat ma sostitut għal ċirkuit tal kompetizzjonijiet tat tliela għal-karotzi fdaqqa fuq livell professjonali. Jekk ja isir investiment ta' dan it-tip jistgħu kompetizzjonijiet fuq livell internazzjonali li attiraw viżitaturi barranin u jiġġeneraw investiment ekonomiku kif ukoll impjiegi. Fistqarrija l-Assoċjazzjoni tajt li s-sena li għaddiet il-Gvern loka 350.000 euro fil-budget għal ċirkwit tal-kart racing. Iżda l-meba ħarġet il-permes biss ftit ġimatilu. Fil-waqt li jissa, għal din is sena ma kienxem allokazzjoni ta' fondi għal proġett dan it-tip. Ironikament, tajt l assoċjazzjoni l-autoritàjiet ma jafux li jem proġett li għandu l-appoċ ta' investitori ingliżi u huma lesti li jamlu zvilup ta' ċirkwit ta' tliela b'investiment ta' miljoni.